L-eks teżorier tal-Partit Nazzjonalista Boris Scerri inħatar direttur tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Nazzjonalista l-Elkom. Irrapportat dan il-Gazzetta The Malta Independent wara l-Segretarju Ġenerali Francis Zammit Demek tella ritratti ma' Boris Scerri u mal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. Boris Scerri kien teżorier fi żmien li l-Partit Nazzjonalista kien immexxi mill-eks Kap Nazzjonalista Lorenz Gonzi u Paolo Borġ Olivier li kien fil-kariga ta' Segretarju Ġenerali. Fi żmien li Scerri kien teżorier tal-Partit Nazzjonalista bdiet toħroġ beraħ il-problema ta' finanzi u djun li għandu il-Partit Nazzjonalista. Boris Scerri kien issemma fit-tarif tal-Konsorzju ta' Ġurnalisti Internazzjonali l-ICIJ dwar kumpanija li kienet oriġinarjament irreġistrata f'Malta u wara fil-British Virgin Islands. Hawnhekk Scerri kien ġie nominat bħala direttur fiduċjarju ta' din il-kumpanija sa ma ngħalqet fl-2012. F'Awwissu li għadda Scerri kien wieħed minn dawk li ffirma petizzjoni li waslet għal vot ta' sfiduċja f'Adrian Delija. Is-sorsi li tkellmu mal-Gazzetta qalu li Zammit Demek qiegħed jipproponi lil Denis Zammit biex jassisti lil Scerri biex imexxu il-magna elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Zammit kien ukoll wieħed mir-rappreżentanti li ressaq il-vot ta' sfiduċja f'Delija li m'għaddiex wara li kiseb 2/3 tal-voti tal-Kunsilliera biex jibqa' fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Il-Gazzetta qalet li bosta fid-Dar Ċentrali qed jinterpretaw dawn il-ħatrijiet bħala mossa oħra biex jaqtaw saqajn it-tmexxija ta' Delija. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat tilef żewġ alleati ewlenin fosthom lil Clyde Puli minn Segretarju Ġenerali u Kristi De Bono minn President tal-Kunsill Ġenerali. Huwa mistenni jitlef ukoll il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo minkejja li qed isiru attentati biex dan jibqa' fil-kariga x'reġgħu ma jistgħu jsibu lil ħadd biex joqgħod teżorier tal-Partit Nazzjonalista. Kariga li marbut magħha hemm miljuni kbar ta' dejn li akkumulaw nies li issa reġgħu bdew deħlin f'pożizzjonijiet ewlenin fil-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.